Il-ftehim settorjali għall-edukaturi ġie approvat b'vot b'saħħtu mill-Union tal-Għalliema l-MUT. Fil-fatt, is-sibt fil-għaxija stqarrija minn din il-Union ħabbret kif minn 2462 edukaturi li kienu eliġibbli jivvutaw kienu 2108 edukaturi li xeħtu l-vot tagħhom. Minn dawn 1945 persuna approvaw dan il-ftehim settorjali jew ftit aktar minn 92% tal-voti mixħuta. Dan fil-waqt li 163 votaw kontra u 35 oħra astjenew. Dan il-vot wassal biex l-MUT formalment informat lill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima biex jipproċedi bil-proċess għall-iffirmar ta' dan il-ftehim. Fil-waqt li l-istess Union ringrazzjat lil dawk kollha involuti biex inkiseb dan ir-riżultat. Brabta ma' dan tkellimna mal-Ministru Grima li spjegalna x'inhu l-pass li jmiss f'dan il-proċess. Issa l-pass li jmiss huwa proprju li jkun qbil bejn il-Malta Union of Teachers u anke l-Gvern sabiex imorru għall-iffirmar ta' dan il-ftehim, iffirmar ta' ftehim li ħajkun qed jara mod immedjat jiskattaw diversi benefiċċji marbuta ma' dan ftehim li qiegħed jagħti l-rikonoxxenza tagħna lill-edukaturi. L-edukaturi tant huma importanti sabiex it-tfal f'dan il-pajjiż jilħqu il-potenzjal sieħ tagħhom. Apparti minn hekk huwa nnota titjib konsiderevoli li xpruna dan il-ftehim settorjali fil-karrieri professjonali tal-għalliema li se jservi wkoll biex jattigra aktar żgħażagħ li jaspiraw karriera fl-edukazzjoni. Imma b'dak li din inqedu fuq il-mejda b'dak li ħajibda jibbenefika minnu l-edukatur u anke bl-arretrati li ħajirċievu l-edukaturi kollha f'dan is-settur ħankun qegħdin naraw propju inċentivi ġodda sabiex iva nattiraw aktar żgħażagħ lejn din il-professjoni li tant hija importanti fl-iżvilupp ta' kull pajjiż. Il-Ministru Grima nota wkoll kif dan il-ftehim settorjali se jirrifletti fuq l-istudenti. Ovvjament imbagħad għandek l-aspett ieħor, l-aspett li meta jkollok l-edukaturi li jkun kuntent, l-edukaturi li jħossu stmat u anke soddisfatt, l-istudent fil-klassi ħajkun qiegħed jibbenefika minn edukaturi li qegħdin jagħtu l-100% tagħhom, edukaturi li jħossuhom li għandhom rwol importanti anke fl-iżvilupp ta' kull tifel u kull tifla fil-klassijiet madwar Malta u anke Għawdex. Ftit wara li tħabbar dan kollu l-Prim Ministru Robert Abela nnota kif il-Gvern żamm kelmtu biex jitjiebu l-kundizzjonijiet tal-edukaturi b'mod sinifikanti. Fuq il-medja soċjali Dr. Abela rimarka kif l-edukazzjoni hija waħda mill-pilastri li l-Gvern se jkompli jaħdem fuqhom u qal li l-Gvern se jkompli jibni fuq il-kundizzjonijiet li jixirqu għal aktar ħaddiema b'mod partikolari permezz ta' pagi aħjar.